Ix-Shadow Minister għall-Finanzi Graham Bencini tkellem dwar it-tnaqqis tat-taxxa u qal li waqt li kull tnaqqis huwa tajjeb, il-Partit Laburista jrid jaqaf jgħid li t-tnaqqis tat-taxxa għamluhu biss għaliex Gvern Nazzjonalista naqqas l-ogħla rata minn 65% għal 35%. Tkellem ukoll dwar il-qata fiskali tal-pajjiż fejn qal li d-dejn tal-pajjiż sploda fl-aħħar 5 snin. Qal ukoll li minkejja li r-rata tal-inflazzjoni niżlet bi ftit f'Malta għadha fermola mill-medja Ewropea. Tkellem dwar il-modell ekonomiku tal-Gvern u qal li minkejja li wassal tkabbir tal-prodott domestiku gross, il-kwalità tal-ħajja tan-nies marret lura brata allarmanti. Irrefera għal problemi fuq skala internazzjonali u qal li r-reputazzjoni tal-pajjiż għadha ħażina flimkien mal-problema tal-korruzzjoni. Għalli il-budget ma ndirizzax dawn il-problemi flimkien mal-problemi ta' traffiku tal-qtuħ tad-dawl, taż-żieda fil-popolazzjoni, tal-kostruzzjoni mhux sostenibbli u tal-pis fuq is-sistema tas-saħħa. Għalli il-Partit Nazzjonalista għandu l-kredibilità sabiex joħloq viżjoni ekonomika ġdida għaliex diġà għamilha b'suċċess. Għalli il-pajjiż għandu bżonn il-Partit Nazzjonalista li huwa lest jagħti d-direzzjoni ġdida u l-kwalità li l-pajjiż għandu bżonn. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għal nofs is-suċċess tal-politiku huwa l-kredibilità u qal li waqt li Gvern Laburista huwa kredibbli mhux l-istess il-Partit Nazzjonalista. Tkellem dwar il-linja nazzjonali tal-ajru u qal li fejn qabel l-Air Malta kienet topera 8 ajruplani b'madwar il-fruħ, il-KM Malta Airlines topera l-istess 8 ajruplani imma bi 380 ruħ. Għalli n-numru jiġdu li f'dak li sar ma kien hemm l-ebda intenzjoni politika li jsir favoritizmu. Il-Ministru Caruana qal li l-kredibilità fl-immaniġġjar tal-finanzi tal-pajjiż intlaħqet bis-sussidji li jingħataw fuq l-enerġija fost oħrajn. Għalli s-sena d-dieħla l-Gvern ser ikompli jagħmel dak li qed jagħmel bħalissa għaliex preżenta programm fiskali ta' kredibilità lill-Unjoni Ewropea illi ġie aċċettat. Il-Ministru tal-Finanzi tkellem dwar il-ġbir tat-taxxi u qal li waqt li għal diversi snin kienu dawwa għall-poplu, illum inbidlet il-kultura ta' kif in-nies ħarsu lejn il-ġbir tat-taxxi għaliex qal li fil-mument ta' bżonn kulħadd idur lejn il-Gvern. Għalli dan il-pajjiż fiċ-ċokon tiegħu preżenta budget bla piżijiet fuq in-nies li se jkompli jnaqqas it-taxxi u jżid il-pensjonijiet with Children's Allowance, ikkumpara lil Malta bħala l-iżgħar pajjiż mal-pajjiż ġganti fl-Unjoni Ewropea u qal li waqt li f'dawn il-pajjiżi l-Gvern waqa' jew qiegħed fix-xifer, Malta għandha gvern li żamm kollox l-istess. Għalli dan jixed il-kredibilità li dan il-Gvern għandu fit-tmexxija tal-pajjiż.